L-imsieħba soċjali kollha jaqblu mal-programm ta' ċittadinanza b'investiment għax jemmnu li hu programm li se jagħti spinta lill-ekonomija tal-pajjiż. Ftit ħin wara li spiċċat il-laqgħa bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-imsieħba soċjali, One News ħa reazzjoni ta' diversi imsieħba soċjali. Għaliex irid ikun kompetittiv. Ma jistax iħalli skema li ħareġ biha li ma tkunx kompetittiva. Joseph Vella, segretarju ġenerali tal-Union ħaddiema Maqudin, stqar li kienu sodisfatti bil-proċess ta' skrutinju li fih il-programm bħal due diligence. Illum saqsejna domandi u ġew iċċarati iżjed ċertu mezz li jkunu għaddejjin and going around anke fuq due diligence u affarijiet bħal dawn. Intant William Portelli, President tal-Konfederazzjoni ta' Trade Unions Maltin, esprima s-sodisfazzjon tiegħu għall-andament tal-laqgħa li fiha l-imsieħba soċjali qablu mal-programm ta' ċittadinanza. Ma kienx hemm xi b'mod partikolari li xi ħadd qal ma mirridux l-iskema nagħmlu ċara, dik ħarġet ċara. Il-kif u terms and conditions finali. Ovvjament l-kwistjoni ta' ċittadinanza ħadkun hemm, ovvjament għax aħna ċittadini Maltin aħna mhux kwistjoni li tagħti ċittadinanza hekk allura. Laqda ta' min ħaddem ukoll esprimit is-sodisfazzjon tagħha l-mod ta' kif il-Prim Ministru ikkonsulta mal-imsieħba soċjali. Il-Prim Ministru irrikonoxxa illi min-naħa tal-membri tal-MCSD kien hemm ħafna suġġerimenti validi u ħafna argumenti li ħarġu bihom illi għamlu ħafna sens. U li Paula Bela, l-President tal-GRTU, wkoll faħħar il-programm ta' ċittadinanza. Bħala businessman ma nqax nħares lura, nħares l-qoddim. Jekk daw il-prinċipji jitru naħseb jiena jkunu ta' pożittiv kemm għalina u kemm pożittiv għal Malta. Il-General Workers Union esprimit is-sodisfazzjon tagħha l-fatt li l-programm ġie emendat u mibdul wara li l-Gvern semma bir-reqqa l-punti saljenti li ħarġu mill-laqgħat mal-imsieħba soċjali. Kif ġiet emendata issa il-biċċa xogħol min-naħa tagħna qed naraw li di tkun taġid għal ħaddiema, taġid għal pajjiż. Dawn ir-reazzjonijiet pożittivi komplu jġibu fix-xejn il-kampanja negattiva li għaddej biha l-Partit Nazzjonalista li qed jipprova joħloq dubju fuq programm li potenzjalment se joħloq mal-biljun euro f'investiment.